Taħwit kjassu perplessità wara l-istqarrija li nħarġet mid-depo tal-Pulizija l-ħamis fil-għaxija stqarrija li turi biċ-ċar in-nuqqas ta' komunikazzjoni li hemm fih dan il-korp u l-problemi serji li jeżistu taħt għajnejn Angelo Gaffa. Dan wara li f'komunikat uffiċjali il-Pulizija talbet l-għajnuna sabiex kull min għandu xi informazzjoni dwar ċertu Marżok Abdelaziz jaddija lill-Pulizija. Iżda, ir-raġel ta' 36 sena illi l-Pulizija talbu lil pubbliku sabiex jgħinuhom għaliex kien infittex brabta ma' każ pendenti illi hemm għaddej fil-qorti, instab ftit ta' sigħat wara fraħal ġdid. Preċiżament fil-ħabs fejn qed jiskonta sentenza ta' 3 snin priġunerija. Dan ġie żvelat mill-avukat Jason Azzoppardi fejn permezz tal-midja soċjali għamel prattikament xogħol il-Pulizija u spjega li Abdelaziz kien jinsab f'Division 1 tal-Faċilità Korrettiva ta' Kurdin. NetNews jinsab informat il-raġel beda jiskonta din is-sentenza fi frar li għadda brabta ma' xi serqiet illi wettaq minn 4 ħwienet f'Taslima, Marsa u Ħamrun. Bosta ma jridux jemnu li dan ir-raġel kien taħt għajnejn il-Pulizija u lanqas biss indunaw bih. L-avukat Azzoppardi kompla jgħid li jekk li l-Kummissarju Angelo Gaffa ħarbitlu xi ħaġa bħal din kif qed jistenna illi l-poplu jafdaħ illi se jaqbad lil korrotti. Dan fil-waqt li diversi persuni fuq il-medja soċjali ikkritikaw lill-Kummissarju tal-Pulizija u saħansitra sejħu għar-riżenja tiegħu.